Għal-partit ta' Roberta Bela, l-artist huwa taż-żufjet. Dan kif waqt dibattitu fuq ix-xandir nazzjonali, il-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia Portelli provat tiżżufjetta bil-kandidata tal-Partit Nazzjonalista Giulia Zara għal fatt li kellha karriera fil-mużika. Aħna hawnhekk m'għedniex fuq palk inkantaw. Hawnhekk m'għedniex fuq palk inkantaw. Imma nitkellmu fuq il-fatt li jiena hawnhekk qed nitkellmu fuq il-fatti. Mhux qed nipprova noqgħodċajt l-artist. Iva, mela fejn semmejta x'jiena qiegħda qisni fuq il-palk qed inkanta. Jien għadlek xi ħaġa x'kont ġurnalista, mela rispetta dak li aħna ma minna xejn, li aħna ma minna xejn. Giulia Zara minnaħa tagħha saħqet li Farrugia Portelli ipprovat iċċekkina billi attakkat talent mużikali li għandha jansistiet li mhux ta' b'xejn illi talbiet tal-artisti waqt il-pandemija ġew injorati għal kollox għax issa nafu biċ-ċar illi l-artisti stmati ta' persuni ta' tieni klassi. F'nofs id-dibattitu fuq TVM Giulia Farrugia Portelli meta ħassita li ma setax tagħmel kontro argument għaltilha illi hawn mhux palk fejn tkanta. Hawnhekk m'għedniex fuq palk inkantaw, imma nitkellmu fuq il-fatti. Madankollu Giulia Zara insistiet li hija gburija li hija artista, gburija li titla' fuq palk u tkanta, gburija wkoll li taħdem bla waqfien sabiex dan it-tajjir u żebblieħ jispiċċa darba dejjem. F'messaġġ fuq il-midja soċjali Giulia Zara qalet illi dan huwa l-vera mekkaniżm illi trid tara jaħdem għall-pajjiż. L-għaqda fost il-Maltin u l-Awġin.